U jimin wara li fil-Parlament George Pulicino qal li huwa nadif iktar minn kull membru tal-Parlament fin-naħa tal-Gvern, il-lejla Pulicino irtira din id-dikjerazzjoni. Dan sar wara li l-Ministru George Vella talab ruling lill-Speaker għaliex oġġezzjona għad-dikjerazzjoni ta' Pulicino li qal li hu nadif iktar minnu. Din id-dikjerazzjoni saret il-lejla fil-Parlament wara li l-Ministru Konrad Mizzi għażel li ma jirtirax diskors fil-konfront ta' George Pulicino li sar nhar it-Tnejn. Dan waqt diskors li fih kienu żvelati d-dettalji dwar il-kuntratt li se jwassal biex pajjiżna jixtri l-enerġija bi prezz għoli. Iżda biex jagħtina aktar dettalji dwar dan il-kuntratt għandna magħna fl-istudju lill-Ministru Konrad Mizzi. Ministru, qed nisimgħu ħafna dwar dan il-kuntratt, però l-mistoqsija hi x'se jiġri minn issa l-qudiem. Grazzi Paula. Iva, dan il-kuntratt fl-aħħar xhur ta' Gvern Nazzjonalista George Pulicino personalment marru b'din littra u tal-konsorzjum. U f'din littra kommetta feed-in tariff straordinarja li l-kumpanija privata kien sejtija 35 miljun euro fuq medda ta' snin. Xi ħaġa li ma kellax taqsam xejn mal-kuntratti oħrajn li kienu se jingħataw. Dak kien hawn sense of unfairness. Però qar minn hekk aħna mill-investigazzjoni mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni tal-Gvern u ħareġ ċar li l-proċess tat-tender kien hemm numru ta' shortcomings fih. Inqataw kumpaniji barra fuq affarijiet żgħar, ibbidjat kumpanija waħda biss u dil-kumpanija li bbidjat kellha dokumenti li aktarx mhumiex veritiera, dokument ta' bank. Dan kollu ma kellhom l-ebda problema għall-Gvern Nazzjonalista bih. Jiena min-naħa tiegħi qedtillu l-George Pulicino li jrid jieħu responsabilità politika ta' dan kollu u George Pulicino ma kellu l-ebda problema li jwikki il-poplu Malti b'kont ta' 35 miljun euro. Aħna naħdmu differenti Pola. Aħna bħala gvern ġdid ħdimna biex innaqsu t-tariffi, ħdimna biex nġibu prezzi aħjar għall-familji Maltin u Għawċin u għan-negozji. U ddeċidejna bħala gvern unanimament li minħabba l-fairness jew l-unfairness li kien hemm f'dal proċess, minħabba l-unfairness li ċertu negozji li tant jaħdmu u jirsistu u ħaqhom level playing field meta jkun hemm tender, u minħabba l-unfairness li dal-kuntratt kien se jitfa' fuq il-familji Maltin u Għawċin mażra ta' 35 miljun euro, meta dal-35 miljun euro jistgħu jintefqu f'affarijiet oħrajn setgħu jintefqu fuq aktar teachers, aktar learning support assistants, f'aktar nurses, aktar tobba, iddeċidejna li minħabba l-administrative shortcomings li kien hemm u l-problemi fit-tender process bħala gvern mhux se niffirmaw il-Power Purchase Agreement. Għal daqstant dal-flus se jiġu frankati mill-gvern u dal-flus se jintużaw għal ħtiġijiet ta' dan il-poplu. Ġifieri Ministru mintom x'ser tipproċedu b'dan il-kuntratt? Mhux se niffirmaw il-Power Purchase Agreement le, minħabba l-proċess li kien hemm, minħabba l-administrative shortcomings u minħabba ir-rapport tal-awditur. U aħna kburin li meta jkun hemm ċertu unfairness kemm lejn il-poplu Malti u Għawċi, li taxpayer li taħallas il-flus. U unfairness anki li n-negozji aħna nindirizzawha. U din l-unfairness indirizzajniha b'di deċiżjoni. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, Ministru. Intant lejla George Pulicino ilmenta mal-Speaker war li l-ġurnalista ta' One News Nicole Buttigieg ipprovat tistaqsih dwar dan il-kuntratt. Pulicino talab ukoll lill-Pulizija biex jieħu isem il-ġurnalista u l-Kamra Person tagħna. Intant ħansegwu silta minn dak li ġara il-lejla quddiem il-Parlament. Jimporta tuża edukazzjoni ma' deputat tal-Kamra. Meta nieqaf tajjeb minn fuq it-telefon nirrispondik. Kun uża edukazzjoni. Tajjeb, mela tfella lill-mikrofon x'arroganza ta' marajt. U ġik li qed tagħlek arroganza.